Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li dan hu mument delikatu serju f'pajjiżna bi Prim Ministru li kull ġurnata tiġi pruħu b'mod perikolus. F'attività politika f'Ħażabbar, Dr. Grech qal li mill-inkjesta ppubblikata mill-Malta Today ħareġ li fl-2017 qabel kulħadd il-kumpanija Vitals Global Healthcare kienet taf li ġejja elezzjoni ġenerali bikrija fl-2017. F'dan l-isfond staqsek il-Gvern għalx lil Vitals l-ewwel biex iserħilhom moħħhom li l-ftehim kien se jibqa' fis-seħħ. Għalli grazzi għal kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Adrian Delija l-isptarijiet ġew lura lejn il-poplu Malti. Irrefera għal kawża miftuħa mill-Partit Nazzjonalista u li komplet tisma' l-qorti it-tnejn filgħodu sabiex l-avukat tal-Istat iġib lura l-400 miljun euro tal-poplu. Għalli fis-seduta ta' tnejn il-Partit Nazzjonalista ppreżenta pendrive bl-inkjesta ppubblikata mill-Malta Today bil-Kap Nazzjonalista jgħid li l-Prim Ministru mfex jgħajjat għax skontu ma jridx li l-Partit Nazzjonalista jippreżenta din l-inkjesta maġisterjali. Dr. Grech qal li min għandu l-faħam miblul għandu għal xiex jinkwieta. Fil-waqt li staqsa lix ma rridx jiftaħ il-kawża biex jintroddu lura dawn il-flus huwa rrimarka li kull min ibil subaħ f'xi ħaġa ma jkunx irid jiftaħ il-kawża. Kompla jgħid li dak iż-żmien il-Prim Ministru kien konsulent u skontu kien jafsew x'fih il-ftehim. Il-Kap Nazzjonalista qal li meta ġie marraf bil-frodi il-Prim Ministru kompla jagħtihom il-miljuni u tom 150 miljun euro. Qal li mhux vera li Robert Abela fetaħ l-arbitraġġ internazzjonali imma dan infetaħ minn steward biex jibqgħu jieħdu l-flus. Għalli it-tlieta filgħodu se jitresqu l-qorti b'akkużi kriminali serji fosthom ta' frodi u serq ex-Prim Ministru ta' Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista ma jħux pjaċir jara ex-Prim Ministru jitressaq l-qorti għaliex qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li isem Malta jisemma fit-tajjeb u rrimarka li l-akkużati tant waqgħu f'livell ieħor li anke xaħmu minn fuq il-kura tal-kanċer. Il-Kap Nazzjonalista qal li hu tort tal-Gvern li l-aġenda spiċċat iddominata mill-korruzzjoni. Madankollu f'Ħażabbar huwa wieħed li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista se jaħdmu biex f'Ħażabbar ikun hemm Neighborhood Watch, kameras tas-sigurtà, ċentru għall-anzjani, iktar għarfien għall-istorja ta' Ħażabbar, tmexxija ta' traffiku aħjar kif ukoll aktar indafa.